Il-qorti ma laqgħetx tentattiv biex il-proċess fil-kawża kostituzzjonali li qed jagħmel Partit Nazzjonalista kontra l-PBS, l-Awtorità tax-Xandir, il-Ministru Carmelo Abela u l-Avukat tal-Istat jieħu aktar fit-tul. Bl-imħallef Grazio Merċieqa jgħid li l-każ irid jibda jinstema' fl-4 ta' Marzu li ġej, kawża li nfetħet biex ikun żgurat li jaqaf l-iżbilanċ fix-Xandir tal-Istat. U l-qorti wara li kienet diġà aċċettat l-urġenza ta' din il-kawża, illum reġgħet tatna prova tal-urġenza ta' din il-kawża fejn qalet illi minkejja illi n-nies tan-naħa l-oħra bdew jġibu kull argument sabiex jippruvaw itawlu u jġibu allura eċċezzjonijiet preliminari, l-qorti ddeċidiet ukoll illi minħabba n-natura ħadd tkun qed tisma' wkoll il-provi kollha u kollhom mbagħad tkun qed tista' deċiżjoni finali fl-aħħar. Saħaq dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino f'kummenti lill-medja barra l-qorti flimkien mal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius. Dan wara li l-ħamis il-partijiet kellhom jiftehmu dwar kif se jibdew jinstemaw il-provi. Bl-avukati tal-klijenti li kontrihom infettet il-kawża jgħidu li l-qorti m'għandix tibda tisma' l-provi minħabba li inizjalment ma ġietx ippreżentata ittra uffiċjali dwar il-każ u għaldaqstant il-każ għandu jieqaf hawn. Meta kienu qed iwieġbu għal dan, l-avukati tal-Partit Nazzjonalista qalu li skont il-liġi f'kawża li hija waħda kostituzzjonali u li l-qorti stess qablet li għandha tinstema' b'urġenza, il-qorti tista' tagħżel li tibda tisma' mill-ewwel il-provi. F'kull punt imressaq, il-qorti tat raġun lill-Partit Nazzjonalista fis-sens li l-kawża tibda tinstema' b'mod urġenti fid-dawl li ninsabu fuq l-għadba tal-elezzjoni ġenerali u tiddeċiedi kollox hi fuq minnu responsabbli dwar il-materja ta' żbilanċ. L-avukati tal-Partit Nazzjonalista fakru kif minkejja li l-Awtorità tax-Xandir tat ordni lil PBS biex tagħti right of reply lil partit fuq aħbar partikolari, ix-Xandir tal-Istat iddeċida biex ixandara xarejn wara jew għad-direttura jitfa' l-aħbar bejn ħemel ta' propaganda favur il-Gvern. Fl-istess kummenti lill-medja wara l-kawża, Michael Piccinino qal li l-partit kien kostret jirrikorri għal qrati biex f'każ li jinstab li dawn id-drittijiet inkisru, il-qorti tagħti kull rimedju possibbli f'soċjetà demokratika fid-diskrezzjoni tagħha. L-ewwel qabel kollox illi l-qorti tobbliga l-PBS kif għandha obbligu tagħmel kostituzzjonalment u skont il-liġijiet illi tagħmel bilanċ. U wkoll illi tobbliga l-Awtorità tax-Xandir illi kif diġà suppost tagħmel taħt il-liġijiet Maltin illi tagħmel monitoring u tagħmel żgur illi d-deċiżjonijiet illi tkun ħarġet l-awtorità stess jiġu eżegwiti b'mod effiċjenti illi verament allura jaħorġu jagħtu d-drittijiet tagħna bħall-oppożizzjoni imma wkoll tal-poplu Malti Bawċi li jisimgħu l-vuċijiet kollha. Is-Segretarju Ġenerali speċifika kif il-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS hija obbligata mill-Kostituzzjoni li tkun imparzjali. Però l-PBS jimxi fil-verità huwa newsroom tal-pubbliku huwa iffandijat mit-taxxi tagħna l-koll bħala ċittadini Maltin u Bawċin u l-qorti kemm il-darba wkoll qalet illi l-PBS għandu obbligu li jmur lil minn kull newsroom oħra fil-verità li jagħmel żgur jkun bilanċjat u allura jagħti spazju il-vuċijiet kollha fis-soċjetà. Għall-Partit Nazzjonalista deru l-avukati Paul Borch Olivier u Francis Zamid-Dimek, għall-PBS der l-avukat Mark Vassallo, għall-Awtorità tax-Xandir der il-Professur Ian Refalo u għall-Ministru Carmelo Abela der l-avukat Chris Cilja.